nistgħu nagħmlu aħna biex aħna innaqsu r-riskju illi jiġi influenzati minn daw il-viruses u l-influenzi. Nafu li kultant żmien dejjem ikun hemm xi influenza jew xi virus ġdid. Allura nistaqsu jiena x'nista' nagħmel biex jiena ma nkunx wieħed minn dawk illi inbati minn dawk l-affarijiet. U ħanibdew bil-affarijiet sempliċi immens. Ħanaraw illi l-sistema immunitarja tagħna, l-immune system kif jgħidula bl-Ingliż, hija b'saħħitha biżżejjed. Kif? B'dak l-ikel li inti tiekol u b'dak l-exercise li inti tagħmel jew forsi sallum għadek ma tagħmilx. Studji jsibu ċar illi meta inti qed tiekol ikel li huwa sustanzjuż u tagħmel eżerċizzju regolari, inti qiegħed armata jew armat kontra ċertu viruses u ċertu affarijiet li nsibu. Kultant tgħiduli imma l-exercise u l-ikel ħajsolvi l-issues kollha mhux il-każ, però kemm ikun aħjar illi virus isibna b'saħħitna milli jsibna debboli. L-għażla tiegħek jiena ħanrakkomanda dejjem illi fejn jidħol pjanta ikel titkellem ma' nutritionist kwalifikata, fejn jidħol l-exercise huwa suġġerit li tagħmel minn tal-inqas 3 nofsijat fil-ġimgħa, l-idealment taħt gwida ta' coach professjonali u imdawra wkoll bnies illi bħalek qegħdin ifittxu u qed jirsistu biex jaslu għall anijiet personali